Il-Partit Soċjalista qed jikdeb u jispinja biex jagħti xturu li kienu u biss li ħassar l-elezzjonijiet lokali ta' 16 il-Kumitat Amministrattiv kif ukoll ħassar l-elezzjonijiet lokali tal-Kunsilli Lokali sentejn ilu. Dan intqal mill-Partit Nazzjonalista fi stqarrija firmata mis-Segretarju Ġenerali Clyde Puli, il-kellim tal-Oppożizzjoni dwar il-Kunsilli Lokali Robert Kutajjar u l-Koordinatur tal-Partit tal-Kunsilli Lokali Charles Bonello. Il-lokalitajiet fejn mhux se jsiru l-elezzjonijiet huma Fleur de Lif bil-Kirkara, Santa Lucia f'ta' Kerċem, Guardamanġa f'Tal-Pjetà, Paċevil f'San Ġiljan, il-Kappara f'San Ġwan, il-Madlina fis-Swieqi, Marsalforn fiż-Żebbuġ, Bubaqra fiż-Żurrieq, Ixlendi fil-Munxar, Tal-Virtu fir-Rabat, Ħalfaruġ f'Ħalluqa, St. Peters f'Ħażabbar, Iswatar f'Bil-Kirkara u l-Imsida, Burmarrat f'San Pawl il-Baħar, il-Baħrija fir-Rabat u Baħar iċ-Ċaq fin-Naxxar. Lil dawn l-eluf ta' nies il-Partit Soċjalista ċaħdilhom il-vot b'liġi li għaddew stess. Dan kontra dak li għamel il-Partit Nazzjonalista li ħoloq u saħħaħ il-Kunsilli Lokali. Fl-istqarrija l-Partit Nazzjonalista qal li llum għandu 197 kunsillier jirrappreżentaw fil-Kunsilli ta' Malta u Għawdex u se jkun qed joħroġ kważi 100 kandidat aktar f'ismu għal din l-elezzjoni. Bl-istess spin qarriq tiegħu il-Partit Soċjalista ma ħareġ biżżejjed kandidati biex f'numru ta' lokalitajiet bħal Ħattart, San Lawrenz, Swieqi, Balzan u numru ta' lokalitajiet oħra ma ssirx elezzjoni kieku ma kienx għall-ammont ta' kandidati li qed jippreżenta l-Partit Nazzjonalista. Il-Partit Soċjalista qed juri li 25 sena wara għadu ma ċċettax il-proċess demokratiku tal-Kunsilli Lokali meta qed jibqa' jnaqqas b'mod sistematiku u bla konsultazzjoni r-responsabbiltajiet minn idejn il-Kunsilli Lokali biex jieħodhom f'idejn il-Gvern ċentrali.